Nilqakom programm ieħor mill-Għalqa Tad Dar fejn flimkien ma' Lino Ċini ħanitkellmu llum fuq pjanta interessanti, pjanta li nħobbuha ħafna l-Maltin, pjanta li tintuża wkoll fil-companion planting, farming, pjanta li żgur insibuha fil-kċina li hija nani, il-mint, illi wkoll tgerrex in-nemus jgħidu meta tiżraħha. Ekku Daril, ma stax tispjega aħjar kif għadt inti din versatili ħafna fl-użu tagħha. Kemm bħala mediċina għandha użu partikolari u anke fit-tisir. Fit-tisir għandna fis-sajf nużawha ħafna għax rifreskanti u biex tkabbara faċli ħafna. Issa hawnhekk dina qiegħda ġo pot illi waslet biex tiġi reġgħet repotted għaliex din invażiva u tikber ħafna. Issa ħanagħtu daxi ta' spjega kif nippreparaw il-pot ħalli nħawluha fil-pot. Fat tinxtam minn hawnhekk u meta inti qed tgħid invażiva jfisser illi tikber ħafna? Tikber ħafna u regolarment trid taqtala għaliex tissupera anke pjanti oħra. U anke l-eruq tagħha jiġru ħafna runners. Jfisser għal min għandu ġardina kważi kważi jaqbilu jitfaħħa ġo pot milli. U ġo pot għandek il-faċilità illi poġġejta ferrit u kontrollajta kemm kif rid inti ta'. U jekk tkun lek ġewwa tagħtik dik ir-rieħa wkoll sabiħa. Ħafna, iva, għandha din versatil ħafna ta' fl-użu tagħha. Il-fwieħa waħda mill-aqwa vantaġġi l-għandha. Mela, ħa naraw ftit il-repotting. Issa hawnhekk għandna pot illi huwa ftit imdaqqas mhux ħażin. Iva, di tista' tintuża għal pjanti ikbar minn din. Imma aħna ħanatu eżempju kif wieħed għandu jipprepara il-pot. Mela. Hawnhekk għandna il-ġebel. Iva, fil-qieħ hemm ftit ġebel biex jgħin jiskula l-ilma faċilment, il-pot imtaqqab minn isfel u hawnhekk għandi ftit ħamrija. Mobbija ħafna b'materjal organiku din miġbura minn taħt il-ħarruba. U minnan fija ftit ġebel ukoll ma qadx narblu għawde, m'għandniex għalfejn. Sewwa. Ovvjament id-dar jistgħu jużaw kompost jekk iridu wkoll min irid. Kompost jiġru f'ta' ħamrija, jiffertilizzawha, jippreparaw il-ġebel. Importanti li tkun ħamrija mhux maquda ħafifa, importanti. Sewwa. U min għandu pereżempju kompost bin jista' jħallat minnhom. Iva, kollu tajjeb u għalhekk aħna nagħmlu l-kompost bin biex iħalltuh mal-ħamrija. Ma jew mal-kompost tagħna. Mela, ħanibdew Daril. Issa, hawnhekk se naqleb il-ħamrija ġol pot. Ħadħamli ġidejk Daril. Ma jimpurtax. Okay. Mela, hawnhekk għandna biżżejjed. Bħala livell, ħallejna ftit spazju. Issa, mela dik kif ġa spjegajt il-ħamrija lesta biex inħawlu dak li nixtiequ aħna f'dal każ il-pjanta tagħna għanieħ. Mela, inti qed tipprepara lil ħofra hekk għandu jkun. U din il-pjanta tħoss iktar komda meta nitfawha hemmhekk. L-eruq diġà qegħdin kompatti ħafna. Allura din se tieħu r-ruħ issa. Nitfgħu hemmhekk, ndawru l-ħamrija mad-dawra tagħha kemm jista' jkun illi l-parti li kellha bl-eruq jiġu kollha mortin bil-ħamrija u hawnhekk jidher li qiegħed tajjeb. Issa rridu intuha lil ma saqwa mal-ewwel. Għaliex il-ħamrija hija xotta kif nibda l-istadju u importanti illi tkun mduża. Perfett. Grazzi Lin, grazzi ħafna tal-informazzjoni. Ċertament hija pjanta li nistgħu jkollna d-dar u għandha ħafna benefiċċji kemm għat-tisjir, kemm għar-riħa, kemm ukoll għal min forsi rid jagħmel ftit te frisk bija stess. Nirringrazzjak tal-informazzjoni u nistedinkom biex terġgħu tkunu magħna miegħi u Malino għal programm ieħor mill-Għalqa Tad Dar.